Jekk ma niddefendux il-medja u nipproteġu l-ġurnalisti, l-Unjoni Ewropea tirriskja li ddajjef il-kredenzjali demokratiċi tagħha. Għalu dan il-membri parlamentari Ewropej tal-Partit Nazzjonalista Roberta Metsola u David Casa f'dibattitu fil-plenarja tal-Parlament Ewropew li foka fuq id-delitti kontra l-ġurnalisti. Fil-ftuħ tad-dibattitu l-kap tad-delegazzjoni Roberta Metsola selmet il-kuraġġ u d-determinazzjoni tal-ġurnalista maqtula Daphne Caruana Galizia u tennit is-seħħa tagħha l-ġustizzja. L-istess il-membru parlamentari Ewropew Kwestur David Casa li qal li r-reati kontra l-ġurnalisti x'aktar iseħħu meta dawk li l-ġurnalisti esponu jibqgħu jokkupaw pożizzjonijiet ta' poter. F'sitwazzjoni bħal dawn il-ġurnalisti jidħlu f'riski kbar. Il-każ ta' Daphne Caruana Galizia huwa eżempju klassiku. Nies influenti u setana li hija esponiet bħala kriminali korrotti jkomplu jmexxu l-uffiċċju tal-Prim Ministru Malti u l-Power Station ta' Malta. Roberta Metsola li hija l-koordinatur tal-Partit Popolari Ewropew fil-Kumitat tal-Libertajiet Ċivili dwar il-Ġustizzja u l-Affarijiet Interni tenniet li għandna nipproteġu lil ġurnalisti mhux biss mill-ħsara fiżika imma minn kawżi firħa. Appellat ukoll dwar il-bżonn ta' liġi tal-Unjoni Ewropea kontra l-islep u li l-fondi tal-Unjoni Ewropea jkunu disponibbli għall-organizzazzjonijiet tal-medja biex isaħħuhom. Il-libertà tal-medja hija importanti daqs ġudikatura indipendenti u għandha titqies bħala tali. David Casa kundanna wkoll l-insistenza ta' Keith Schembri li ma jirriżenjax wara l-avvenimenti drammatiċi fil-qorti din il-ġimgħa u appella kontra l-impunità għal politiċi korrotti esposti mill-ġurnalisti. Id-dibattitu fil-plenarja kien dominat minn referenzi għal ġurnalista investigattiva Daphne Caruana Galizia minn membri parlamentari Ewropej minn gruppi politiċi differenti.